Naqraw silta oħra mill-Vanġelu ta' Mattew fejdilnek. Imbagħad irsqu lejh id-dixxipli ta' Ġwanni u qalu għaliex aħna u l-Fariżej insumu spiss imma d-dixxipli tiegħek ma jsumux. U Ġesu qalilhom jaqgħu jistgħu jixeru l-attendenti tal-arus dment li hu magħhom l-arus imma qed jiġu l-jiem meta l-arus jitteħdilhom u mbagħad isumu. Issa ħadd ma jqiegħed roqa drab mhix imqarċta fuq libsa qadima għax it-tiswija tagħha tinġibed mill-libsa u ssir tiċrita qar. Lanqas ma jferrgħu inbit ġdid fi ġlud qodma. Inkella jinfaqgħu l-ġlud u l-inbit jinxteret u l-ġlud jisfaw irrofinati. Iżda jferrgħu inbit ġdid fi ġlud qodma u t-tnejn huma ppreservati. Amen. Nitolbu missier ta' smawiet x'Salvatur tajtna. Salvatur illi tabla jgħod għalina, li huwa kompletament kwalifikat sabiex itemm il-missjoni li inti fdajt fideħ sabiex jirbaħna għalik innifsek u jagħmilna poplu pekuljari għalik, poplu illi inti tafu, poplu illi fejn qabel konna mxerda u bla tama u mingħajrek issa nissejħu l-poplu tiegħek. Grazzi missier tal-li dan inti wettaqtu skont il-weda tiegħek, il-weda li inti tennejt kemm il-darba permezz tal-profeti tiegħek illi finalment dik il-weda wettaqta fil-miġġija ta' Sidna Ġesu. Bin Marija imwieled fl-umiljazzjoni sabiex jerfana miegħu fil-glorja eterna. Grazzi missier tal-li inti favur tagħna. Favur mid-dinbin indeni li minnhom inti qiegħed tagħmel kapulavuri tal-grazzja tiegħek. Amen. Ta' bil-ħaq laħwa il-Sidna Ġesu huwa mill-aktar soċċevoli. Jitħallat magħna, ju pjaċir bil-kumpanija tagħna, fil-sema fejn qiegħed fuq l-imja tal-missier, naċċertakom illi jitkellem ma' l-erwieħ tan-nies ġusti, perfezzjonati, jitkellmu flimkien, jagħmluha flimkien, jieħdu pjaċir b'xulxin u meta kien magħna fuq l-art il-metodu tiegħu kien li jitħallat regolarment man-nies ta' klassi għolja, ta' klassi baxxa, nisa avolja ma kienitx il-moda illi raġel ikellem mara, però l-mara Samaritana, kellima u d-dixxipli tiegħu ishom skandalizzaw ruhom kien titkellem ma' mara. Nassigurakom l-aħwa, bl-awtorità tal-Iskrittura mqazza illi Ġesu jixtieq qed jistiednek biex isir l-aqwa ħabib tiegħek. Min issa stess. L-aqwa ħabib tiegħek illi jibqa' miegħek aktar close, aktar qarib minn huk stess. Din hija l-istedina tal-Vanġelu, il-Vanġelu illi ta' bilħaq jaqlana mill-gandott tad-disprament u jerfana jagħtina dinjità, jagħtina unur kollu minħabba il-rieda tajba ta' Alla tagħna. Ġesu meta kien fostna wera l-attitudni tajba ta' Alla illi sorprendentament avolja aħna ksirnija kontrih u fil-ment ma rafniex il-sovranità u l-jett tiegħu fuq ħajjitna li għandna nħobbuh b'qalbna kollha bruna kollha, frattant Alla xorta waħda bat qajjem qarn ta' salvazzjoni fid-dar tal-qaddej tiegħu David permezz ta' ibnu Ġesu ġie biex ta' bilħaq jiġbidna lejh. Ġesu qatt ma kien awster, tħallat man-nies, il-ħasra kienet illi n-nies reliġjużi, Fariżej u Sadduċej u l-Iskribi, illi suppost kienu jafu aħjar il-karattru tal-Alla kif inhu. Kienu dawn illi propjament maqdruh ikkritikawh. U ma setawx għalija illi Ġesu kien qiegħed
jagħmilha man-nies aħna kieku nsejħulhom il-karfa tas-soċjetà. U naħseb jiena l-kol kemm aħna jekk aħna nittawlu fina nfusna naraw li forsi minn barra forsi ma kellna problema mal-pulizija jew mal-qrati imma minn ġewwa aħna mħassrin bħal ħadd ieħor. U frattant Ġesu jagħmilha magħna, Ġesu jresaq lejna. Mhux tab xejn li huwa msemmi Emmanuel li tfisser Alla magħna. Dan huwa is-sorpriża illi dejjem tissorprendina. Kull filgħodu, kull għodwa li tisbaħ fuqna ngħidu Alla huwa favur tagħna. U jekk Alla huwa favur tagħna min jista' jkun kontra tagħna. U li ma frankajx l-istess ibnu ma taħlina l-kol, kif ma jtinix bxejn, jibgħiex kollha. Ġesu urina bid-der, urina bil-provi, illi hu favur il-midneb. U favur il-midneb. Hawnhekk il-kritiċi tiegħu Ġesu qed jgħid dwarhom illi bin il-bniedem qed jirreferi għal innifsu ġie jiekol jixrob. U intom tgħidu ara bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. U ironikament il-kritika li taħ hija tant vera. Ġesu huwa verament il-ħabib tal-pubblikani u tal-midinbin. Il-pubblikani huma n-nies li huma outcast, li huma emarġinati mis-soċjetà. Il-każ jekk se jkun tant estrem, Ġesu huwa ħabib tiegħek. Qed ifittxek. U irridek biex tixxierek miegħu biex tkun taraf il-lan tal-eżistenza tiegħek fl-aħħar mill-aħħar. Għalfejn ħalaqna Alla. L-ewwel mistoqsija fil-katekizmu, għalfejn ħalaq Alla biex narfu nħobbu naqdih. U Alla għamilha possibbli, għamilha attwali din bil-miġja ta' ibnu fostna illi jiġbidna lejh. Ġesu dejjem tħallat man-nies biex jirbaħhom għalih innifsu. Qatt ma prova, qatt ma ġab skuża għad-dnub tagħhom jew għall-vizzji tagħhom. Ma mela magħhom biex iva jerfaħhom minn dak il-gandott. Għal darb'oħra naraw pereżempju f'Luqa illi resqu lejh il-pubblikani kollha u l-midinbin biex jisimgħuh. U l-Fariżej u l-Iskribi gergru billi qalu dal-bniedem, Ġesu ġifieri, jilqa' l-midinbin u jikol magħhom. U hawnhekk għandna allura għandna raġun għalfejn għandna nitennew u nifirħu u naqbżu bil-ferħ. Naqbżu bil-ferħ. Għaliex da Ġesu jagħmilha mal-pubblikani irid jiekol magħna. Irid jiekol magħna. Niftakru illi rajna dal-għodu x'ġara qabel Ġesu kien għadu kif attenda bħala mistieden din dar-riċeviment illi Mattew li Ġesu kien għadu kif sejjaħlu meta qallu segwini u Mattew qiegħed mal-banka tad-dazju jiġbor it-taxxi fuq xogħlu dak ħamu segwih. Il-ħajja tiegħu tant ġiet trasformata mid-dlama għad-dawl. F'ħakkatijn. Konverżjoni drammatika illi Mattew bil-ferħ tiegħu għal da Ġesu rid nintroduċi ħadd ieħor. Ġesu mar għal dar-riċeviment, tħallat man-nies, jekk meta kien mistieden għal tieġ mar, għat-tieġ u feraħ ma l-ħarajjes ġodda, infatti kien hemmhekk li jagħmel l-ewwel miraklu tiegħu. Ġesu kien u jibqa' soċjevoli. Irridna. Irrid il-kumpanija tagħna. Allura f'din il-ċirkostanza fejn Ġesu qiegħed mal-mejda tal-ikel, irreklinat kif kienu jħobbu jagħmlu l-lut fi żmienhom. U qiegħed jiekol, u qiegħed iparla u jitkellem u jgħallem lin-nies ta' madwaru. U jibbeċi bil-kumpanija tagħhom. Resqu lejh id-dixxipli ta' Ġwanni qalu għaliex aħna u l-Fariżej insumu spiss ma d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Imma jidhirek xi qed tagħti eżempju ħażin, ara, il-krema tas-soċjetà dawk li huma miżmumin fuq aħna u l-Fariżej insumu spiss. Infatti kienet l-użanza dakinhar illi isumu darbtejn fil-ġimgħa. Immaġina, darbtejn fil-ġimgħa.
meta l-liġi ta' Mosè ir-rekjediet jew id-domandat sawma waħda fis-sena. Sawma waħda fis-sena. Fil-Jom Kippur, meta kellhom dil-ġurnata fejn jaqsu lilhom nfushom b'soba, bindiema, dnub u jsiru sakrifiċċji speċjali, meta l-qassis il-bik jidħol bid-dem tal-bdaba u l-oġġiela fil-post l-aktar qaddis iċappas il-qrun ta' dil-arka, kien hemm ċeremonjal sħiħ. L-unika darba fejn il-poplu kien msejjaħ biex isum. Araw daqsxejn matul ma' żminijiet il-tradizzjoni tal-bniedem tant bidlet l-affarijiet għalla għallhom sumu darba fis-sena. Il-Farizej kienu qegħdin jgħallmu lin-nies obbligati li ssumu darbtejn fil-ġimgħa. X'madmat intollerabbli kienu qegħdin ipoġġu fuq in-nies. Alla jgħidilna sawma waħda għall-inqas fil-Patt il-qadim u issa ġabuha, imma li qed jiġri huwa tiftakruh dak il-Fariżew li l-mar fit-tempju biex jitlob u talab miegħu nnifsu qed ikellem il-Alla it-talba tiegħu. Kienet katalgu ta' mertu tiegħu nnifsu. U fost l-affarijiet li semma u rringrazzja l-Alla għalih kien illi hu jsum darbtejn fil-ġimgħa. Bħalli kieku qed jiftaħar ara kemm jien tajjeb paragunat ma' ħadd ieħor. U dawn in-nies kienu jagħmluha ovvja li qed nisumu, għax ovvjament inti tagħti eżempju tajb u x'vera. Allura kienu jqarsu wiċċhom u ma jaħslux wiċċhom filgħodu dik il-malinkonija għax qed insumu. Tifhem? X'peace, x'toqol fuq ir-ruħ. Alla sejħilna l-libertà. U dawn il-Farizej l-ġanejt, li suppost il-Bibja kienu jafuha. Però x'ġara, l-invenzjoni tagħhom tant kienu kotrana u tant kienu sfiq illi l-verità tal-Iskrittura tagħtiet għal kollox. Tagħtiet. Ma baqgħux jarawha. Kultant ngħidu li wieħed Kattoliku jaqra l-Bibja u ma jifhimiex. Għaliex, għax għandu s-suf quddiem għajnejh. Tant għandu tradizzjonijiet li ġabhom minn sorsi oħra u mhux mill-Iskrittura, l-Iskrittura ma tħalli ebda effett fuqhom. U allura anke d-dixxipli ta' Ġwanni għalulu għalfejn aħna u l-Farizej nsumu spiss u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Hemm xi ħaġa tisgarra. Bil-forsi d-dixxipli tiegħek huma ħanejdu hekk liberali, qed jabbużaw Ġwanni nnifsu, però, Ġwanni il-Battista kif nafuh. Ġwanni għaraf illi il-direzzjoni, il-gwida, it-tmexxija hija fidejn Ġesu. U kien dak illi introduċa lin-nies. Frattant kien għad fadallu xi dixxipli, u infatti għawek jisejħu id-dixxipli ta' Ġwanni, tajjeb? L-ispeċi kienu għedin apparti mid-dixxipli ta' Ġesu, bħalli kieku hemm żewġ kampijiet. Però Ġwanni din il-ħaġa jikkorreġija u ma ridiex. Fi Ġwanni 3 vers 29 naqraw hekk. Ġwanni qed jitkellem hawnhekk. Min għandu l-għarusa u l-għarus? Mela, min għandu l-għarusa? Ġesu. Ġesu għandu l-għarusa, aħna nafuha bħala l-Knisja, il-ġabra tal-fidili kollha. Ġesu huwa dak li għandu l-għarusa. Imma l-ħabib tal-għarus, Ġwanni l-Battista, il-ħabib tal-għarus, li qiegħed fejnu u jisimgħu jifraħ ħafna minħabba l-leħen tal-għarus. Dal-fer tiegħek mela seħħ. Ġwanni qed jgħid illi isma' jiena dawn nies m'għedx inżommhom, dawn irbaħthom biex irrassaqhom lejn Ġesu. Il-fer tiegħi issa seħħ u jeħtieġ jikber. ħajikber fil-popolarità, ħajikber fil-fama, ħajikber fil-segwaċi tiegħu. Imma jien neħtieġ li nonqos. Din hija l-approċċ ta' kull segwaċi ta' kull dixxiplu ta' Ġesu. Ma jridx in-nies li jkunu tiegħu huma ta' Ġesu. Huma ta' Ġesu.
u jeħtieġ jikber, jien neħtieġ nonqos, dak li ġej mill-għoli Ġesu ġifieri, huwa fuq kulħadd. Min hu mill-art u tal-art, u fuq l-art jitkellem. Dak li ġej mis-sema u fuq kulħadd. Ġesu huwa s-sovran fuqna il-koll, is-sit tagħna, il-ħabib tagħna, u allura l-ħajja tagħna trid tkun ħajja ta' ferħ, ta' ġubilanza, ta' ċelebrazzjoni illi Alla huwa favur tagħna. Kif nafu li Alla favur tagħna x'meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu imwiet minn mara, imwiet taħt il-liġi biex jifdi lil dawk taħt il-liġi biex aħna nsiru ulied adottivi t'Alla. Allura il-ħajja tagħna hija il-ħajja ta' Kristu fina, il-ferħ tiegħu fina. Darba kien hemm wieħed żagħżugħ illi kien għadu qed jibda l-ministeru tiegħu u priedka u Spurgeon, il-famuż predikatur Ingliż, semgħu u fl-aħħar tal-priedka ġibdu qallu żagħżugħ, qallu ħankellmek. Qallu kif tissogra tippriedka sħiħa mingħajr qatt ma semmejt il-Ġesu. Allura ngħidlek x'tagħmel, mur id-dar. Tgħallem tpaxxa bih. U meta titgħallem issib lena tiegħek fil-kumpanija tiegħu ejja u għid xi ħaġa denja, xi ħaġa valla pena lil dawn in-nies il għaliex l-aħwa. Meta nirraġunawha, nindunaw naħseb faċilment illi l-kumpanija li għandna bżonn, kumpanija ta' xulxin hija tajba, tal-familja tagħna hija tajba, però jekk m'għandniex il-kumpanija ta' Ġesu, jekk m'għandniex magħrufin minnu, jekk hu mhuwiex magħruf bħala il-ħabib tagħna, allura m'għandna xejn. Il-ħajja tagħna hija falliment, hija traċedja. Il-dixxib ta' Ġwanni mal-Fariżej kellhom din l-idea li se jsiru ħbieb mal-Alla billi jaqsu lil nfushom kontinwament. Immaġina tissum darbtejn fil-ġimgħa. Kieku kienu studenti denji tal-iskrittura tweġiba għaliex id-dixxib ta' Ġesu ma jsumux, kienu diġà jafuha. Għax Alla jirrekjiedi niket għad-dnub, mhux sempliċement illi naqsu lil ġisimna. U aktar minn takkis tal-ġisem u dik li ħansegħula axxetika li inti taħqar lil ġismek. Il-mulej jrid imħabba fil-prattika. L-imħabba li tnissel imbagħad il-ferħ, li tnissel il-suċċess fil-ħajja. Għaliex jekk aħna maħluqin biex inħobbu lil Alla u lil proxmu tagħna u m'aħniex nagħmluh. Eżajja kellu jikkoreġġi din l-idea ta' sawm li anke fi żmienu kien qiegħed isir spiss. U n-nies kienu qegħdu ngergru li kemm qegħdin insumu Alla mhux qed jismana. U mhux hekk. Għaliex? Isimgħuh. F'Iżajja 58 fejn jgħid Alla qed jitkellem. Mhux dan is-sawm li jien għażilt li tħoll l-irbit tal-ħażen meta ssum vera x'irnexxielek tagħmel tħoll l-irbit tal-ħażen. Jiġifieri jekk inti vvizzjat, tgħir, tissuspetta f'ħadd ieħor, tqasqas fuq in-nies, għandek xi vizzju, illi tħoll l-irbit ta' dal-ħażen. Tqatta l-irbit tal-madmad, titlaq il-maħqurin ħelsin, tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek il-fqajrin bla saf, u meta tara qarwien tlibsu u minn qaribek ma tinħebiex imbagħad dawlek ifittx bħas-sebħ, iva, imbagħad wiċċek jixel bil-ferħ. Meta attwalment tabbanduna d-dnub u tfittex il-modija tas-sewwa. Dak huwa il-vera sawma li Alla jieħu pjaċir biha. Zakkarija fi żmien ukoll kellu l-istess problema meta n-nies kienu qegħdin isumu bħalli kieku qed jiġri xejn. Jgħidu lill-qassisin ta' dar il-mulej tal-eżerċitu lill-profeti hekk. Għandi nibki fil-5 xahar u niċċaħħad bħalma għamilt s'issa kemm il-sena
U l-kelma tal-Mulej tal-Eżerċ ġiet għandi tgħid. Għid lill-poplu kollu tal-pajjiż u lill-qassisin. Meta intom somtu u newwaħtu fil-5 fis-7 xahar. Dawn is-70 sena kien għalija li intom somtu. Meta somtu? Somtu għall-unur u għall-glorja tiegħi? Jew għall-prosit tagħkom infuskom? U meta tieklu, meta tixorbu, mhux għalikom li tieklu, għalikom li tixorbu. Mhux dan il-kliem li l-Mulej nieda permezz tal-profeti ta' dari kien ilu jirrepetilhom l-istess ħaġa ripetutament. Meta Ġerusalemm kienet abitata u tgħix fil-kwiet bil-blieta madwara u sew l-art tan-nofsinhar u sew il-wita kienu abitati. U l-kelma tal-Mulej ġiet il Zakkarija tgħid hekk qal il-Mulej tal-Eżerċti. Aqtaw il-ġustizzja skont il-verità. Uru tjieba u ħniena wieħed mal-ieħor. La taħrux l-armla u l-tim, la qribu l-fqir, u ħadd minnkom ma jfassal f'qalbu ħsar l-ajru. Dak huwa l-veru saw. Dak huwa l-veru saw. Illi mela ma kellhomx raġun id-dixxipli ta' Ġwanni meta bħalli kieku l-Ġesu saqsew għaliex aħna u l-Fariżej nsumu, però d-dixxipli tiegħek ishom festa, party, il-ħin kollu. It-tweġiba li tom Ġesu, tweġiba illi floka, pero wkoll tissorprendina. Ġesu, hawnhekk ixebbaħ ruħu ma' arus. Ġesu qalilhom jistgħu jixeru inewħu jibku taf kif, bħalli kieku bil-vistu. Jistgħu jixeru l-attendenti tal-arus, l-arus inkollu il-ħbib tiegħu illi miegħu jiċċelebraw il-tieċ li kellu jiġi. Jistgħu jixeru l-attendenti tal-arus dment li hu magħhom l-arus. Imma għad jiġu l-jiem meta l-arus jitteħdilhom imbagħad isummu. Ġesu kien għadu fuq l-art u kellu il-ħbib tiegħu u dak il-ħbib tiegħu sakemm hu l-arus kien magħhom ma kienx jixraq illi isumu. Kif setgħu id-dixxipli isumu jew aħjar bħalli kieku ġibu ruħhom bħalli kieku ma' vistużi meta qed jattendu festa ta' tieġ. Il-miġja, il-dera ta' binalla fostna, Ġesu xabbaħa ma' arus li allura inissel il-ferħ f'dawk kollha illi jagħmluha miegħu. Hija ħaġa assurda u inkongrua ma taqbilx illi meta Ġesu kien fostna d-dixxipli tiegħu isumu. Però jgħidilna illi għad jiġu l-jiem meta l-arus itteħdilhom. U aħna nafu li Ġesu iva. Wasal il-jum meta intrefa lura fis-smewwiet id-dixxipli tiegħu rawh tiela sakemm sħaba għattietu mill-vista tagħhom illum nafu li fiżikament mhuwiex magħna. U Ġesu qal f'dak il-jiem imbagħad isumu. U għalhekk huwa xieraq illum il-ġurnata li aħna nsumu. Nsumu skont il-bżonn u bid-differenza radikali li ma nsumux biex nidru jew biex naqalaw l-approvazzjoni ta' ħaddieħor, imma anke Ġesu qalilna meta ssumu x'għandna nagħmlu aħsel wiċċek u indilek biex quddiem in-nies tidher ferħan. U Alla li jaraf il-moħbi jippremjak fil-beraħ. Anke llum il-ġurnata li l-arus ittieħed minna. Hemm din il-firda. Aħna l-arusa. Għadna fuq l-art. Ġesu huwa fis-sema. Minn hemmhekk se qegħdin nistennew li jerġa' jiġi. Sabiex kif nafu iseħħ it-tieġ tal-ħaruf. It-tieġ tal-ħaruf. Bħalissa l-Knisja hija l-arusa imwiegħda lil Ġesu Kristu. Tanti għamweda lilu li Alla tana il-siġil tana il-kapparra tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu Alla tawulna bħala garanzija illi aħna l-imsejħin Ġesu Kristu għad inkunu il-martu tul l-eternità. Qegħdin tindunaw illi il-rabta tagħna aħna l-ħlejja mal-ħallieq hija rabta ta' mħabba. Alla jiddeskrivija
bħala relazzjoni bejn l-arus u l-arusa, bejn ir-raġel u martu. Li huwa sorprendenti huwa li Ġesu qabel innifsu ma' arus. U allura x'qed jgħid? Il-Lud kienu jafu kemm il-darba Alla qabel innifsu ma' raġel u Iżrael martu. Vera? Naħseb jien għażet waħda famuża fil-ktieb ta' Ħosea fejn jgħidilna f'kapitlu 2 illi jiena narsek miegħi Alla qed jitkellem, Jaħwe. Jiena narsek miegħi għal dejjem, iva narsek miegħi bil-ġustizzja u bis-sewwa, bit-tjieba u bil-ħniena. Narsek miegħi wkoll bil-fedeltà u intom tarfu l-mulej. Xi kliem sabiħ, il-Ġesu issa qed jiddwieħ hawnhekk meta qal l-arus għadu magħhom kif jistgħu jsumu. Jien l-arus. Jien hu Jaħwe. Jien hu s-sit Alla tagħkom, il-Kreatur tagħkom. Illi ġejt fostkom tant irridkom illi tgawdu l-barka tiegħi. Narsek miegħu wkoll bil-fedeltà. Narsek bit-tjieba, il-kelma hemm kelma speċjali hemmhekk, narfek bil-ħesed tiegħi. Ħesed. Kelma illi ma tistax titraduċija f'ebda lingwa. Kelma speċjali Ebrajka li tfisser l-imħabba soda t'Alla, il-ħniena ħelwa tiegħu. Tanti riċ dil-kelma, tanti sinjura. Alla jarrasna miegħu bil-ħesed. Imħabba ma tintemx, imħabba infallibbli, imħabba li qatt ma bdiet. Għax bdiet daqs kemm ilu jesisti Alla. Daqshekk l-imħabba tiegħu hija determinata lejna. Dik l-imħabba waslitilna, Ġesu qed jgħid jiena ġejt apposta biex niġborkom. U allura fi żmien Ġesu il-sitwazzjoni kienet waħda ta' ferħ, id-dixxipli kellu kull raġun illi da Ġesu ta' Nazaret, illi sa 4 ilu kien għadu qed jaħdem bħala mastru taxxa ġew workshop tal-missier putattiv tiegħu Ġuseppi. Qed tifhem? Ma' Ommu Marija u ħutu wieħed bħalna, wieħed fostna, u issa għarfuh bħala dak illi dwaru tkellmu l-profeti u Mosè u fis-Salmi il-profeziji li hemm dwaru. U allura taħsbu li kellhom għalfejn jsumu dak in-nar, le kellhom għalfejn jiċċelebraw. Kellhom għalfejn joqomsu u jitennew. U dik għandha tkun ukoll l-istand tagħna llum il-ġurnata. Pietru Apostlu jgħidilna li huwa normali għal kull Kristjan. Kull Kristjan. Kbija u żgħir, matur jew matur. Hawnhekk jgħidilna li intom tħobbuh il-Ġesu għalkemm ma rajtuhx u temnu fih għalkemm ma tarawhx għalissa u tifirħu b'ferħ ma jitfissirx u mimli glorja. Pietru qed jgħid mhux sezzjoni żgħira minnkom, nofsu żana Kristjani super speċjali. Hija normali għal kull Kristjan illi jifraħ f'Ġesu b'ferħ ala lejtos, b'ferħ illi ma tistax iddeskrivih, b'ferħ mimli glorja. Avolja Ġesu qed isejħilna biex insumu il għaliex nimmissjawh, inħossu n-nuqqas tal-preżenza fiżika tiegħu. Nixtiequ narawh. Jalla jasalek il-jum meta naraħ wiċċ imwiċċ, meta nixteħtu qudiemu b'ringrazzjament, b'qima, b'venerazzjoni għal dak li ħabna u tal-li nnifsu għalina. Ġesu ġie biex minflok id-disprament jagħtina tama. Minflok il-mewt jintroduċina l-ħajja eterna. Minflok il-vizzju tad-dnub jagħtina il-jett illi ngħixu fil-libertà. Fil-libertà għalih. U allura jagħtina żewġ illustrazzjonijiet hawnhekk. L-ewwel waħda jgħid ħadd ma jqiegħed roqa drab mhix imqarxta fuq libsa qadima għax it-tiswija tagħha tinġibed mill-libsa u ssib tiċrita għar. Kont se ngħid in-nisa ma anke hawn irġiel li intessaw ruħhom fil-ħjat tal-lum fit-trappijiet u kif iħitu. Tafu sewwa illi jekk għandek libsa li ilha tinħasel u qdiemet, tajjeb,
U din dakinhar kienu irraqqaw anke meta konna żgħar aħna ommi kienet traqqana l-ħwejjeġ. Qed tifhem. Kienet tgħidilna mhux diżunur illi għandkom il-qalz timraqqa basta huwa nadif. Imma fi żmien Ġesu ma kienx hemm dik is-sinjurija u dik il-għana. Allura libsa rrid sikwit traqqaħħa sakemm issir total loss ma tkollok tarmija. Ma kienu jafu sewwa li libsa qadima li ilha tinħasel ħafna ma tistax traqqaħħa b'pezza drab illi għadha ġdida f'jamanta. Infatti min ħajjagħmel il-portieri trid ixxarrabhom vera ħallihom ġurnata għaliex biex jinxtorbu. Issa, jekk inti allura għandek din il-pezza drab li għadha ġdida u tmur traqqa biha x'jiġri, mbagħad tmur taħsilha darbtejn 3, 4, 5, dik il-biċċa drab ġdida tibda tinxtorob u terġa' ċarratlek u ssir tiċċid għar jerġa' imbagħad minn ta' qabel. Ġesu qed jgħidilna il-qadim ma jistax tħalltu mal-ġdid. U jagħtina eżempju ieħor. Lanqas ma jferru imbit ġdid fi ġlud qodma inkella jinfaqgħu il-ġlud u l-imbit jinxtered u l-ġlud jisfaw irrofinati, imma jferru imbit ġdid fi ġlud ġodda u t-tnejn huma preservati. Tarif komuni dakinhar kien komuni ħafna. Kienu kien hemm l-imbit ġdid li għadu kważi qed jiffermenta u mbit li jkun qad kważi jkun beda jsir ħall. Però kien xorb xorta waħda. L-imbit qadim tajjeb iżommu fi-ġlud għax huma kienu jagħmlu l-partijiet tal-annimal meta jinqatel kienu jżommu partijiet minnu u parti tas-sieqek biex imbagħad inti tixrob miż-żannuna tas-sieq. U kienu jieħduhom b'ċertu sena u kienu wadbu l-imbit. Kien common knowledge illi imbit qadim fi-ġlud qodma imbit ġdid fi-ġlud ġodda. Għax il-ġlud ġodda jkunu flessibbli. Il-ġilda tkun għadha ma tqarqitx, tkun għadha kapaċi tagħti. U allura l-imbit ma jintilifx. Ġesu qed jgħidilna hawnhekk illi ma nistgħux inħaltu il-ġdid mal-qadim, altrimenti dak li suppost isolvilek il-problema joħloqlok waħda akbar. Il-mentalità tad-dixxipli ta' Ġwanni kienet għada. Il-mentalità qadima ta' li rridu nsumu darbtejn fil-ġimgħa, u Ġesu qed jgħidilhom m'intomx tarfu li hawn xi ħaġa ġdida f'jamanta issa fostkom. Bħalma darb'oħra li l-Fariżej qalilhom li xi ħadd ikbar minn Ġona jinsab fostkom. Xi ħadd akbar mit-tempju jinsab fostkom. Akbar minn Salamun. U nnifsu. Il-Vanġelu Ġesu qed jgħidilna ma joqgħodx fil-konfini ristretti ta' reliġjon imqadda ħanajdula hekk. Reliġjoni li kienet tilfet is-siwi tagħha. Għax kienet reliġjon legalistika. Il-bniedem kien qiegħed isegwi dawn il-ħafna regolamenti u preċetti tar-rabbin speċjalment aktar minn tal-iskrittura infisha. U til-fulan ta' kull reliġjon. Ir-reliġjon hija l-rabta, ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Però huma kienu qed jagħmluha forsi għall-gburja spiritwali tagħhom infushom ukoll. Dak li ġara qabel fil-patt il-qadim ġara bħala tħejjija għall-miġġa ta' Ġesu. Kull ma ġara fit-Testament il-qadim u aħna nafu li meta naqraw it-Testament il-qadim ħafna affarijiet ma nagħmluhomx il-ġurnata. Għaliex ma nagħmluhomx? Għax aħna irresponsabbli? Għax aħna nażlu dak irridu fil-Bibja? Le. Ħafna ma nagħmluhomx? Għax Ġesu qed jgħid il-imbit ġdid irid jitqiegħed fi ġlud ġodda. U għalhekk illum il-ġurnata nafu li l-Lud kellhom 7 festi matul is-sena, kellhom kalendarju liturġiku fejn l-irġiel minn 20 sena l fuq kellhom l-obbligu li jinżlu Ġerusalemm u kultant fit-tul għal aktar minn ġimgħa 15.
Però dal-festi ma għadniex nagħmluhom aħna. Għaliex? Il-għax dak huma qodma. Dak huma qodma. Illum il-festa tagħna Pawlu jgħidilna niċċelebrawha bil-blaġna għażma tal-verità u s-sinċerità. Allura hija festa kontinwa. Di differenza. Il-ġdid li ġebilna Ġesu huwa ġdid kontinwament. Mhux hemm peaks matul is-sena għalhekk aħna maħniex favur festi ta' Eid, ta' Milied, illa għaliex inkun qegħdin nirrestrinġu lil nfusna illi niċċelebraw avvenimenti f'dan l-istaġun u mhux fi staġuni oħra allura ma tagħmel sens. Jekk Ġesu ġabilna l-ġdid, il-ġdid huwa magħna. Il-ċirkonċiżjoni m'għadniex nagħmluha llum. Għaliex? Għaliex issa għandna ċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu illi ħallna mid-dnub vera biex ngħixu ħajja konsagrata separata għal Alla. Sakrifiċċji fit-tempju m'għadniex nagħmlu, it-tempju m'għadux jeżisti. Twaqqgħu ma rridx inbena. Vera? Dak is-sakrifiċċji diversi. Le, għaliex illum Alla jrid illi aħna nagħtuh xi ħaġa aħjar minn sakrifiċċji ta' bdabat u oġġiela. Jrid nagħtuh lil ġisimna stess bħala sakrifiċċju ħaj. Alla qed jistedinna la darba Kristu miet għalina aħna ngħixu għalih. Sakrifiċċju ħaj minn ġurnata għall-oħra. L-ikel dieta tal-lut kellhom regolamenti x'jistgħu jieklu, l-fenek ma setgħux jiekluh, il-qarnita laqqas, il-ħanżil laqqas, qed tifhem, u kif jinqatel l-annimal, il-kosher. Illum ma nosservawhomx. Għaliex Ġesu tagħna libertà, tagħna inbit ġdid li jitqiegħed fi ġlud ġodda. L-inbit ġdid ma jistax tqiegħdu fil-qadim. Illum l-Iskrittura tgħidilna li jekk aħna kapaċi nieklu tkun xi tkun, imma nirċivuha bradd il-ħajr lill-Alla toqgħod għalina. Ġesu naddaf kull ikel. Ġesu tagħna l-libertà. Dari kellhom l-assassin. Vera, l-assassin levitiċi li kienu jirrappreżentaw in-nies, jitolbu għan-nies ibirku lin-nies. Ġesu ġab xi ħaġa ġdida. Il-poplu tiegħu il-koll kbar u żgħar huma assassin. Saltna ta' assassin, nazzjon qaddis, saċerdozju irjali. Ma tistax tqiegħed il-ġdid li ġabilna Ġesu fil-qadim. Meta nibdew nintebħu bil-ġdid li ġabilna Ġesu, il-qalb titenna. Dan huwa biss il-bidu. Alla qatt jagħmel wisq aktar minn hekk magħna u favur tagħna. Hawnhekk għandna mistoqsija fil-katekiżmu huwa sorprendenti meta fil-konsumazzjoni ġifi fl-aħħar jum meta Ġesu jirritorna, is-Sultan Eterna ħabbar ara jien qed nagħmel kollox ġdid. Mela, beda biex jagħmel il-ġdid li qed jgħidilna irid ikun ġlud ġodda. Imma se jagħmel kollox ġdid. It-tweġiba din huwa ċertament meravigliuż iżda mhux sorprendenti għax il-konċett ta' ħwejjeġ ġodda huwa motiv maġġuri fil-ġrajja tas-salvazzjoni, speċjalment fil-profezija. Matul il-vjaġġ twil tal-istorja umana fuq l-art, instemgħu diġà tnedijiet ta' ħwejjeġ ġodda, patt ġdid li minnu għandna sem, spiritu qalb ġdida li Alla tagħna, vera, tagħlim ġdid fuq fom Ġesu, kmandament ġdid. Ġesu qal, ħobbu li xulxin, dan huwa l-kmandament ġdid li qed intikom. Fil-Patt il-Qadim hemm ħafna ripetuti li għandna ħobbu li xulxin. Ma Ġesu issa jaħlu kmandament ġdid għax issa ħanħobbu xulxin għax narfu illi mill-kotra, mill-abbondanza tal-imħabba tiegħu nistgħu nirrispondu lejn xulxin bl-istess imħabba tiegħu. Kmandament ġdid, isem ġdid, kanzunetta ġdida, imbit ġdid, għanja ġdida, għaġna ġdida, ħlejja ġodda, bniedem ġdid, triq ġdida. Dan ukoll fil-Iskrittura. Nafu bihom. Alla għamilhom. Alla qed jagħmel kollox ġdid. Jekk xi ħadd hu fi Kristu Ġesu hu ħolqien ġdid.
int ġdid minn issa. Bit-twelit minn ġdid. Alla għamlek persuna ġdida. Minn barra, ovvjament, għadna il-ġisem tagħna qiegħed bil-mod imod iċedi u jiżarma. Imma għalkemm il-persuna esterna qiegħda tikkrolla, l-ispirtu tagħna qed jiġġedded minn jum għal jum. Tisma' jiġġedded, isir ġdid minn jum għal jum. Kif aħna nbidlu fi xbija tal-mulej. Mela, il-legalizmu ġudajistiku, ġifieri, x'sab Ġesu meta kien fostna? Reliġjon impaħbħa, ipokrita, mejta, anke fost l-elit tan-nies. Da ma joqgħodx mat-tagħlim vigorus, mat-tagħlim sħiħ u ferrijiet ta' Ġesu. Ġesu qed għalinna kemm il-darba illi qedtilkom dal-ħwejjeġ biex il-ferħ tiegħi ikun fikom. Biex il-ferħ tiegħi ikun fikom. Jekk maħniex qegħdin nġarbu qegħdin nesperjenzjaw dal-ferħ tiegħu, mela l-approach tagħna fil-fidi huwa wieħed żbaljat. Jekk il-fidi tagħna mhix tipproduċi ferħ, hemm xi ħaġa mhix tikklikkja. Hemm xi ħaġa li aħna maħniex napprezzawha. Ġesu beda biex għamilna ħlejja ġodda. Jarafna bħala l-arusa tiegħu. U allura l-stand tagħna għandu jkun wieħed ta' ferħ. Ġesu ġie biex jirrinunzja s-sistema falsa tal-ġudajiżmu rabbiniku u jintroduċi mod totalment ġdid ta' twemmid. Fil-ħsieb tagħna, fl-għejxien tagħna. Il-ħajja tiegħu li issa hija offruta lilna, mogħtija lilna ma tiffitjax fil-ġlud il-qodma. Ġesu ma ġiex biex iraqqa, imma ġie biex jagħtina libsa ġdida. Libsa ġdida li bija nistgħu nieqfu quddiem Alla u nkunu milquha qudiemu. Ġesu ġie biex jagħtina Vanġelu ta' maħfra, ta' tindif, li ma joqgħodx mar-ritwal estern, għaliex m'għandniex ritwali aħna, m'għandniex ċeremonjal, m'għandniex bżonnhom. Dak affarijiet dew ir-rwol tagħhom. Issa għandna s-sustanza. Għandna lil Ġesu nnifsu. L-annunz tal-miġġija tas-Salvatur fostna kien wieħed ħieni u għandu jibqa' ħieni. Għandu jibqa' tant messaġġ ta' ferħ illi l-outlook, il-perspettiva tagħna fuq il-ħajja tinbidel totalment. Minn mindu l-anġli deru lir-rajja f'Betlem u għalilhom dal-anġlu tibżaw xi xara waslilkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir. Aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkunu għall-poplu kollu. Għax illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu Kristu s-Sejt. Ġesu ma ġiex biex jakkisna, biex jagħmlilna ħajjitna miżerja, biex idejjaqna. Ġie biex jinkurunana bil-ferħ tiegħu. Ġie biex joffrilna imbit ġdid. Imbit li jenni il-qalb tal-bnedmin mhux vera. Ġesu der fostna biex jagħti ħajja ġdida f'jamanta. Mhux iraqqa jew itejjeb lil Mose. Mose qiegħda ir-rwol tiegħu bħala servjent fid-dar tagħna. Ma Ġesu sta der bħala iben. U jekk l-iben jagħmilkom ħelsin tkunu ta' bilħaq ħelsin. Għalhekk Ġesu iddefendihom id-dixxipli tiegħu. Għaliex mhumiex isumu? Well, għaliex jien ħlisthom illiberajthom mill-madmat ta' tradizzjonijiet folots. Qed jarfu lili bħala l-arus tagħhom. Qed isibu l-ferra tagħhom fija. U hekk għandu jkun minn kull wieħed waħda minnha. Il-ħallil ma jġiex li biex jisraq u joqtol u jeqret. Imma jien ġejt, jgħidilna Ġesu, biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Mhux ħajja ta' wieħed moribond il qed imut bejn ħajja u mewt. Ħajja bl-abbondanza, bl-irfus. Ħajja kotrana. Ħajja li ngawduha kemm irridu aħna. Ġesu der fostna biex ikebbes fi qlub id-dixxipli ferħ eċċezzjonali. Ferħ eċċezzjonali. Għadna fil-battalja vera, għadna nissieltu kontra d-dnub.
Għadna naqgħu frattant il-weda tiegħu illi hu metlaqna qatt. Illi hu l-għarus imwiegħed lilna. U jarafna. U jarafna bisimna biex nibdlu t-tixbieħa meta xebbaħ li hu nnifsu ma' raj tajjeb u n-naċ tiegħu. Għal ir-raj tajjeb jaraf in-naċ tiegħu. Isejħilhom bisimhom. U ma jsegwuh. U jagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Ma jintilfu qatt. Għaseb da bniedem u kapaċi jaħtafu min idu. Ġesu ġie biex iferraħna. Qatt ma nixba' nirrepetija il għaliex dan huwa l-Vanġelu. Alla ġie biex jaqlana mill-kalzri, mill-ħabs, tal-vizzju, tal-passjonijiet biex ngħixu liberi għalih. Fi Ġwanni 16 Ġesu jgħid. Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tolfqu, imma d-dinja tifraħ. U intom titniktu imma n-nikat tagħkom jinbidel ferħ. Għandi tarawa, n-nikat tagħkom jinbidel ferħ, vera n-nies jistgħu jgħajruna u jiċċikawna u jgħalaw it-titli u jivvintaw kontrina u sebaħu dalam. Ġesu il-ferħ ta' n-nikat tagħkom għad jinbidel ferħ. Mara ju tilet tkun imnikta għax tkun waslet is-sija tagħha. Imma kif tilet it-tarbija ma tiftakarx iżżed fluġieħ bil-ferħ illi twieled bniedem fid-dinja. U dana naseb kull mara hawnhekk illi weldet wilt mqarbi wilt wieħed kapaċi tajt ammen. Iva. Ekku weġġajt, però l-luġieħ tiegħi ma kienx bla skop. Il għaliex imbagħad il-tarbija tikkumpensa totalment. U għalhekk intom bħalissa mniktin jgħidilhom Ġesu. Imma qed nerġa' narakom qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom. Ħadd ma jħodulkom. Jekk m'għandniex dal-prospett, din it-tama, li qiegħda ssuqna l-qudiem, timbuttana l-qudiem biex lil dal arus tagħna nżommu lil nfusna safin għalih. Għax hu denju. Għax hu rebaħna bi prezz inkalkolabbli. U l-arus għandna l-arusa. U ngħidulu ejja ja Sid. Maranata. Amen.